Is-sibt filgħodu tħabbret il-mewt tat-tabib Mario Rizzonawdi huwa kellu 70 sena u għal numru kbir ta' snin serva fil-professjoni medika fejn dejjem baqa' viċin in-nies. Membri tal-familja spjegaw ma' Net News li matul l-aħħar jiem it-tabib Rizzonawdi kellu bżonn jidħol l-isptar Mater Dei wara li waqa' tant illi kellu jagħmel intervent mediku urġenti. Fil-fatt huwa miet fl-isptar stess kmien is-sibt filgħodu. It-tabib Rizzonawdi twieled fil-5 ta' Ġunju tal-1952 fl-Imsida, Iben Anton u Marija. Mario Rizzonawdi kien miżżewweġ lil Dorjett u kellu żewġ tuliet, Karl u Julian. Huwa gradwa bħala tabib fl-1982 u studja anke fl-Ungerija. Rizzonawdi kien elett bħala kunsillier indipendenti f'Ħalaxa fit-22 ta' Jannar tal-1994. Kien elett ukoll mill-ġdid bħala kunsillier fit-8 ta' Marzu tal-1997. Fost l-unuri li ngħata fl-2005 ġie rikonoxxut mill-Kunsill Lokali ta' Ħalaxa għall-ħidma li wettaq bħala kunsillier u fl-2019 huwa ngħata ġie Ħalaxa. Fl-1998 kien elett bħala membru fl-APAN fejn kompla jservi f'din il-ferra tal-Partit Nazzjonalista sal-2018 u kien anke President. Matul dawn is-snin huwa kien ukoll kandidat fisem il-Partit Nazzjonalista fuq it-tielet u l-5 distrett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sellem il-memorja ta' Mario Rizzonawdi fejn iddeskrivih bħala bniedem ġenwin u ġentlom. Kien bniedem tan-nies, kien bniedem ġenwin, kien bniedem tajjeb illi kandidat tal-Partit Nazzjonalista però kellu għal-qalbu ħafna n-nies. Mhux biss fil-professjoni tiegħu bħala tabib, imma wkoll fil-lokalità, imma anke b'mod nazzjonali. Jiena niftakar ħafna drabi kemm il-darba kien ikun anke jagħti interventi fuq ir-radju tagħna, anke fuq it-televiżjoni biex dejjem jgħin lin-nies, biex dejjem jgħallimhom għaliex la kien kapaċi fil-qasam mediku allura kellu dan il-ħeġġa fih li wassal dak li għaf il-ħaddieħor. Propju sa ftit tal-jemilu u baqa' jagħti l-kontribut tiegħu fih dan il-Partit Nazzjonalista kemm fuq ir-radju kif ukoll fuq it-televiżjoni fejn fil-fatt l-aħħar intervista li saritlu kienet waqt il-programm NetLife fl-20 ta' Marzu li għadda. Aħna partit illi rasna fuq ana u saqajna malat. U għadin nimxu l-qoddim u naħseb li qed nikkonvinċu n-nies, qed nikkonvinċu. Aktar kmini din is-sena huwa kien ukoll wieħed mill-protagonisti waqt il-programm Profili. L-iktar ħaġa importanti qatt ma bil-fajti u rnaxxieli li nagħmlu s-sufan. Naħseb kien l-ewwel sufan, ġifieri Qatt ma għamiltu, ċeqali da jista' jsir, jista' jsir tu mhumiex jien u lepa li nibdew. Ejja nibdew. U għamilniha u ferrukom du. It-tfal tiegħu Karlu Julian stqarrew li l-vojt li ħalla warah missieru ma jista' jemliħ ħadd u nuqqas tiegħu żgur li se jinħass minn neputijiet li tant kien iħobb.